Iż-żmien Ġesu meta wara xi ġranet daħal Kafarnaw, in-nies semet li kien id-dar u nġabru bosta hekk li ma kienx hemm fejn joqogħdu iżjed, anqas quddiem il-bieb u qatt ixandrilhom il-kelma. U marru ħadulu quddiemu wieħed mifluġ, merfuħ minn 4 min-nies. Billi ma setawx jersqu saħdejh minħabba l-kotra, għalaw is-saqaf ta' fuqu, fetħu toqba u nislu minna il-friex li fuqu kien mindut il-mifluġ. Meta ra il-fidi tagħhom, Ġesu qal lill-mifluġ: Ibni, dnubietek maħfura. Mela kien hemm bil-qiegħda xi wħud mill-kittiba u f'qalbhom bdew jgħidu: Dan kif qiegħed jitkellem hekk? Dan qiegħed jidej. Min jista' jaħfirhom id-dnubiet ħlief Alla biss. Malli Ġesu intebaħ fih innifsu x'kienu qegħdin jgħidu bejnhom u bejn ruhom, għalilhom: Għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu l-eħfef? Tgħid lill-mifluġ: Dnubietek maħfura? Jew tgħidlu: Qum u aqbad friexek u imxi. Mela biex tkunu tafu li bin il-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, qal lill-mifluġ: Qum, qiegħed ngħidlek aqbad friexek u mur lejn darek. Dak qam, qabad malajr friexu u ħareġ il-barra quddiem kulħadd. U kulħadd staġeb u bdew ifaħħru lil Alla u jgħidu: Ħwejjeġ bħal dawn qatt ma rajnihom. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. Xi paralizza il-moħħ u l-qalb u jibblokka l-qawwa ta' Alla li tfejjaqna. Id-dnub u nuqqas ta' maħfra bla dubju. Id-dnub jipparalizzana aktar milli tista' tagħmel dan kur marda fiżika li nistgħu nimirdu biha. Id-dnub u l-ħidma tas-saltna tad-dlam u jżommna marbuta u l-sira tiegħu għall-eternità. Hemm biss soluzzjoni waħda, u din hi il-fejqan u l-qawwa ta' Ġesu li jnaddafna permezz tal-maħfra tiegħu. Il-mod kif Ġesu kien jitratta lil midinbin kien jiskomoda lill-għalliema reliġjużi ta' żmien Ġesu. Meta mifluġ inġieb għand Ġesu minħabba l-fidi li kellhom f'Ġesu il-ħbieb tiegħu, Ġesu għamel xi ħaġa li ħadd ma kien qed jobsora. U l-ewwel ħafer id-dnubiet ta' dan ir-raġel. Il-kittieba qisu din bħala dawwa għax huma fehmu li Alla biss kellu l-awtorità li jaħfer id-dnubiet u jħoll raġel jew mara mit-tuqol tal-ħtija. Ġesu ħaddem għalih awtorità li Alla biss seta' jeżerċita. Ġesu mhux biss ta' prova li l-awtorità tiegħu kienet ġejja minn Alla, huwa wera wkoll il-qawwa kbira tal-ħniena u l-imħabba tal-Alla lis-salva billi fejjaq lill-mifluġ f'ġismu. Ir-raġel kien ipparalizzat mhux biss fiżikament imma wkoll spiritwalment. Ġesu ħelsu mit-toqol tal-ħtija u saħħu f'ġismu wkoll. Il-mulej dejjem lest biex ifejjaqna f'moħħna, f'ġisimna u f'ruħna. Il-grazzja tiegħu teħlisna mill-qawwa tad-dnub u mill-jasar tax-xewqat, tal-passjonijiet u l-vizzijiet ħżiena. X'qed tħalli li jżommok milli tilqa' l-qawwa ta' Ġesu li jrid ifejqek?
Għamel mulej li l-qawwa tal-fejqan tiegħek tmiss kull rokna fil-ħajja tiegħi. Ħsibijieti l-aktar moħbija, ix-xewqat, l-attitudnijiet u l-memorji kollha tiegħi. Aħfirli nuqqasijieti u ibdilni bil-qawwa tal-Ispirtu Santu permezz tas-saċerdoti fis-sagrament tal-qrar. Ħalli nimxi b'kunfidenza fit-triq tal-verità u s-sewwa tiegħek. Amen.